Jekk qed tagħmel aħjar li tista' u xorta qed tħossri xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Bonġu l-kulħadd l-aħwa. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Pawl Milki u sħabu martri fil-Ġapun, f'Nagasaki. Il-bieraħ kien wkoll martri ieħor konna qed nitkellmu dwar Santa Agata. Tajjeb, u dawn il-martri huma x-xhieda verament ta' Kristu u tal-Knisja. Nibdew din il-quddiesa bħala xhieda ta' dak li aħna nemnu fih, l-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ejju narfu ħtietna biex niċċelebraw tajjeb dawn il-misteri qaddisa. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox tilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalek nitlob l-Qadsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffinna rbitna u jwassalna fil-ħajta dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla Awwa tal-qaddisin kollha int oġbok it-tella fis-sema lil martri San Pawl Miki u sħabu billi jieħdu l-mewt fuq is-salib. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex inżommu qawwijin u sħaħ sal-aħħar fil-fidi li aħna nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Bħalma jingħażel il-grass mis-sagrifiċċju tas-sliem, hekk ukoll intgħażel David minn ulied Iżrael. Kien jilgħab liljuni bħalli kieku gidien u bl-orsijiet bħalli kieku ħrief mill-merħla. F'żożitu ma qatilx ġgant u neħħa qajb minn fuq il-poplu meta rafa' idu bċaka fl-iżbandola u tafa' fl-art il-gburija ta' Gulija. Għax sejjaħ lill-mulej, lill-loli u taħ is-saħħa tidu l-leminija biex joqtol bniedem ta' ħila għal-ġlied. Ħajolli l-qawwa tal-poplu tiegħu. Hekk tawh glorja għal 10,000 u faħruh huma u jbirku l-mulej meta tawh il-kuruna tal-glorja. Għax eret l-edewwa ta' madwaru u ġib fix-xejn il-Filistin li kienu kontrih u farrak il-qawwa tagħhom sal-lum. F'kull ma għamel ratħajr lill-qaddis, lill-loli, bi kliem ta' glorja u għanna b'qalbu kollha u ħabb lil dak li għamlu. U qiegħed għannejja quddiem l-artal biex iħollu leħenhom b'melodija ħelwa. Il-festi tom il-ġmiel tagħhom u sebbaħhom għall-aħħar iż-żminijiet biex hekk jingħata t-tifħir lill-isem qaddis ta' Alla sa minn filgħodu jidwi l-għana fit-tempju. Il-mulej neħħielu dnubietu u wallielu għal dejjem qawwietu u għamel miegħu patt ta' slaten u taħt tron ta' glorja f'Iżrael. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Ikun imfarħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi flimkien ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Dritta t-triq ta' Alla, safja il-kelma tal-mulej,
tarka u Alla għal kull min jistken fih flimkien ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ħaj il-mulej, imbierek u il-blata tiegħi, ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Għalhekk infaħrek fost il-ġnus mulej u nanni it-tifħir ta' ismek flimkien ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U ikabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu, juri mħabbtu mal-midluk tiegħu, ma' David u nislu għal dejjem, flimkien ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien is-Sultan Erodi sama b'Ġesu għax ismu kien sar magħruf u xi wħud bdew jgħidu Ġwann il-Battista għamel imwiet. Minħabba fekk li s-setat tal-mirakli qegħdin jaħdmu fih. Imma oħrajn bdew jgħidu dan Elija u oħrajn profeta bħal wieħed mill-profeti l-oħra. Iżda Erodi meta sama bih qal Ġwann il-Battista li jien tajtlu rasu u qam mill-mewt. Għax kien Erodi stess li bagħat jarresta l-Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodija mart ħoħ Filippu billi kien iżżewwiġha hu. Għax Ġwanni lill-Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodija saret tobodu u kienet trid toqtlu. Ma kienitx tista għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu. U kien ħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Meta wasal jum tajjeb, meta Erodi għala sninu u għamel ikla lill-kbarat tiegħu, lill-fizzjali, l-olja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodija daħlet isfen u oġbot lill-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan qal lit-tfajla, itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. U qalilha u ħalfilha, titlobni x'titobni kollox nagħtik. Imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma. Tgħid x'nitolbu? Ras Ġwann il-Battista weġbitha dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan. Talbitu qaltlu, rridek issa stess tagħtini ras Ġwann il-Battista fuq platt. Tikket għall-aħħar is-sultan. Iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u qtalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġieba fuq platt u ta' li tfajla u tfajla marret tagħtiha lill-omma. Meta d-dixxipli tiegħu sew b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Hu tiżis din hija l-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-aħwa, qegħdin quddiem bniedem illi ipprepara t-triq għal Kristu u llum qegħdin naraw dan l-istess xud ta' Kristu joffri ħajtu għal dik il-verità li hu ried jgħallem u jipprietka dwarha. Aħna bħala nsara din hija l-missjoni tagħna li nkunu xhieda ta' Kristu, xhieda tat-tagħlim tal-Knisja, xhieda
illi lilna tatina dik il-missjoni tant importanti li nkunu verament ambaxxaturi tal-Knisja. Din li grazzi għal mamudija tagħna qed tibatna bħala dawk li jgħaddu l-bxara t-tajba lil ħaddieħor. U dan huwa importanti ħafna peress illi meta aħna se ngħaddu l-verità, awtomatikament qegħdin nagħtu dak li aħna nemnu fih. Dak li verament jagħtina il-punt l-iktar uffiċjali fil-ħajja tagħna li nkunu nies ta' prinċipju, nies ta' dinjità, nies ta' valur, nies li ma nibżgħux minn dak li mill-konsegwenzi li jistgħu jinqalgħu wara li dik il-xhieda li nkunu tajna. Nkunu nies dejjem lesti illi ngħaddu dak li hu veru. Dak il-bniedem li hu mingħajr prinċipju dejjem jara l-konsegwenzi negattivi u minħabba fihom jibża. Jibqa' punt lura. Imma nafu illi l-Muallim tagħna Ġesu Kristu kien ippreparat biex jagħti ħajtu għall-verità. Jiena triq il-verità u l-ħajja għalina stess. U għalhekk m'għandix tkun diffiċli għalina illi nimitaw lil dan l-Muallim tagħna. Għax grazzi għalih illi aħna denji li nirċevuh ġo qalbna. Dan l-Emanuel li għalina stess tibżgħu xejn, jiena dejjem magħkom sal-aħħar ta' żmien. U għalhekk jew illum nirringrazzjaw il dawn ix-xhieda tal-Knisja il taw ħajjithom ħalli jippreparawna wkoll f'din il-missjoni li għandna ħalli qatt ma naqgħu qalbna għax Kristu huwa verament it-tama tagħna. Tkun imberkin l-aħwa. Tolbuħudu biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom inkun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbu. Ilqa' missier qadis l-offerta l qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Marti Miki u sħabu u għamel li aħna għaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturu fed-dej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet.
Għaddis ta' sewint mulejjin tal-għajn ta' kull quddusija. Għaddis għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati għal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol warlik laħal kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-Patt ġdidi bħal dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom għal bnedmin kollha l-maħfar ta' dubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrudulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokuntana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li jiedu semmi l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14 mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar mulej fil-mejtin tagħna kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqadsa u Malla Marija, l-Awrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu qaddisin kollha speċjalment Pawlu Miki u sħabu tal-Ġappun li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilha magħhom infaħruk u nsabuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek alla missiers ta' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ejju l-kol flimkien nirringrazzjaw lil mulej ta' dak kollu li jagħmel magħna b'din l-istess talba li hu nnifsu għallimna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħalniex fit-ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tib oħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw li naw il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn fida Knisja tiegħek. Għatija slim u laqra li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu dak li neħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħenjinu ma dawk li mistidna li l-ikla tal-ħaruf. Mulej mistoqli x-safti. Istej biskel moħda u ruħi tkun infejja.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ilmu li jgħid, intom żammejtu sħiħ miegħi fit-tiġrib kollu li ġie fuqi u jiena inħejja likom s-saltna biex tieklu u tixorbu fuq il-mejda tiegħi f'saltnati. Nitolbu. U Alla, inti tajtna dawl tal-għaġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martirju ta' Pawlu Miki u sħabu fil-Ġappun. Fil-nina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kuljum, ta' kulħadd. Fil-Knisja Sida, amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fi ħdan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Wota pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill, li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Għal-tana, isma tal-tana, eħles ejna u jqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma it-talb tana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek.
Nikkontemplaw il-misteri tad-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ere l-ara tad-dem. Missirna li jinti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi salnatek ikun li titrend kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa mbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mowtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa mbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak, jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. It-tieni misterju minn tad-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u fraġellawh. Missirna li jinti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi salnatek ikun li titrend kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak jimbirgin dipost n-nisa jimbirgi l-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazza mnijassru l-mijak jimbirgin dipost n-nisa
imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirgin fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirgin fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titrint kif is-semajk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titrint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek,
imbergin depost nisa breg il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbergin depost nisa breg il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbergin depost nisa breg il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbergin depost nisa breg il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbergin depost nisa breg il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li jinti fis-smewiet itqaddes ismek tiġi saltatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin depost nisa breg il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin depost nisa breg il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu issa is-salve Reġina. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slim għalik lila kienajtu għalix aħna turufnati u liet Eva lila kienet nieħdu aħna nikbu nofru f'dan l-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara din it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u bija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smewiet itqaddes ismek tiġi saltatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirgin depost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jissu fil-paċi.
Amen. Litanija Lauretana. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir etern Alla. Ħenna lina. Ibn al-bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Merda qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosario Mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tal-tneħħi d-dubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tal-tneħħi d-dubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tal-tneħħi d-dubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għaruż tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adriodata Pisani. Itlob għalina. Niftakru kol f'dawk il-martri tal-Ġappun Pawlu, Miki u sħabu. Itolbu għalina. Intom għaddisijin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għalina. Nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina blajeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Biro Malla Marija Santissima. Imbirka l-mqazza u makulata konċessjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus rasismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.